Il-bidu ta' Diċembru fisser ukoll il-bidu ta' programm ta' ħidma tal-Kummissjoni Ewropea l-ġdida, immexxija minn Ursula von der Leyen. Il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida għandha mandat għal 5 snin li ġejjin. Von der Leyen hija l-ewwel mara li qiegħda tokkupa kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea. Ta' 61 sena l-eks Ministru għad-Difiża ħadet post Jean-Claude Juncker. Il-Kummissjoni von der Leyen tinkludi 15 raġel u 12 mara, l-aktar darba li l-bilanċ fil-ġeneru tal-Kummissjoni ġie l-aktar qrib. Ir-Renju Unit mhux preżenti f'din il-Kummissjoni wara li l-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson saħaq li jekk kif pajjiżu se jitlaq mill-Unjoni Ewropea m'hemmx ħtieġa ta' Kummissarju Ewropew Brittaniku. Il-Kummissjoni Ewropea ta' von der Leyen kienet mistennija li tibda bil-mandat tagħha fl-ewwel ta' Novembru. Iżda l-affarijiet ġew posposti għal xahar wara li l-Parlament Ewropew maċċettax il-kandidati ta' Franza, ir-Rumanija u l-Ungerija. Fil-fatt, dawn it-tliet pajjiżi kellhom jinnominaw persuna oħra għal Kummissarju Ewropew. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen tenniet li l-prijoritajiet tal-Kummissjoni immexxija minnha se jkunu l-protezzjoni tal-ambjent u l-indirizzar fit-tibdil fil-klima. Semmiet ukoll it-tkabbir ekonomiku, l-innovazzjoni u anke t-tisjieħ tal-ugwaljanza bejn is-sessi, speċjalment fil-ħlas tas-salarji indaqsa l-irġiel u n-nisa. Fil-fatt, il-Kummissarju Ewropew Maltija Helena Dalli għall-ugwaljanza saħqet li se taħdem fuq qafas legali u politiku sabiex tassigura l-ugwaljanza f'kull livell u li anke tiġġieled il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru. Xogħli huwa li nsaħħaħ il-qasam tal-ugwaljanza billi navvanza proposti leġislattivi għat-trasparenza fil-pagi, it-tisħiħ tal-protezzjoni kontra d-diskriminazzjoni fl-oqsma differenti tal-ħajja u l-ġlieda kontra l-vjolenza għabbażi tal-ġeneru. Il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida irċiviet mandat b'saħħtu hekk kif għall-kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej ivvutaw favur 461 membru parlamentari Ewropew. 157 ivvutaw kontra u 89 astensjoni. Il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida fiha 8 persuni bil-kariga ta' Viċi President, bitlieta minnhom huma Viċi Presidenti Eżekuttiv. Frans Timmermans huwa l-ewwel l-emenija ta' von der Leyen fejn ġie fdat li jħossib il-pakkett il-ġdid Ewropew ambjentali. L-Ispanjol Josep Borrell huwa r-rappreżentant għoli tal-Unjoni Ewropea għall-affarijiet barranin u l-politika għas-sigurtà. Fil-Kummissjoni l-ġdida hemm 18 l-eks Ministru, 2 li kienu Prim Ministri u 8 minnhom li żemmew posthom mal-Kummissjoni Ewropea ta' qabel. L-iżgħar Kummissarju Ewropew ġej mill-Litwanja u għandu biss 29 sena. Bl-aktar anzjan huwa dak ta' Spanja fejn jgħod 72 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.